Fisem in-negozji serju ta' reputazzjoni tajba 13 il-negozjant ewlieni f'pajjiżna naqdu flimkien f'alleanza ġdida bl-isem Malta ESG Alliance. Din hija inizjattiva meħuda mis-settur privat f'pajjiżna sabiex jiġu indirizzati kriterji relatati ma' dak li għandu x'jaqsam l-ambjent, is-soċjal u l-governanza fost in-negozji. Dawn il-kriterji huma magħrufa aħjar bit-terminu bl-Ingliż Environmental, Social and Governance Criteria, fil-qosor ESG. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie spjegat li l-għan ta' dawn in-negozji huwa li jimxu lejn operat fin-negozji rispettivi tagħhom li jirrispetta l-kriterji ESG iżda mhux biss. Ġie spjegat li l-ħolqien ta' din l-alleanza b'saħħitha bejn numru ta' ġganti lokali fil-qasam tan-negozji se jara li joħloq eżempju għal negozji oħra kbar, medji jew żgħar sabiex huma wkoll iħarsu l-quddiem u jadattaw mar-realtajiet ta' tibdil fil-mod ta' kif qed timxi l-ekonomija. Dwar dan tkellimna mal-Perit David Xwiereb li spjega l-ewwel qan ta' din l-alleanza li indirizza l-isfida tad-dekarbonizzazzjoni. Bħala bidu, bħala focus, jiffukaw fuq id-dekarbonizzazzjoni. Ġifieri llum qed nisimgħu is-CEOs jitkellmu fuq il-kejl tal-karbonju tal-business tagħhom, l-influwenza li għandha fuq l-ambjent, kif qed ikejluh u kif beħsiebhom inaqsuh lejn it-target nazzjonali li huwa l-net zero carbon by 2050. Xwiereb saħaq dwar l-importanza tal-kriterji hekk imsejħa ESG għax anke dawn se jiddeterminaw mhux biss l-ekonomija ta' għada iżda wkoll kif jiġi attirat l-investiment. Dawn il-parametri kollha huma l-parametri li fil-ekonomija tal-futur se jkunu imkejlin u se jkunu anki konsiderati minn kull min irid pereżempju jinvesti f'pajjiżna. Ir-reputazzjoni ta' pajjiżna se tiddependi fuq hekk. Pajjiżi differenti minn madwar id-dinja qed jaħsbu minn issa fuq din il-qalba u bekk l-importanza li Malta tibqa' kompetittiva f'dan ir-rigward. Importanti li nkunu din qegħdin nagħmluha fil-ħin propizju mill-aktar fis possibbli b'urġenza għax aħna nafu li hemm pajjiżi oħrajn, il-pajjiżi kważi kollha tad-dinja għandhom alleanzi simili li qed jaħdmu qatih biex propju din it-tibdila jagħmluha. Aħna qegħdin f'kompetizzjoni ma' dawn il-pajjiżi l-oħrajn kollha. Intant fost diversi kelliema indirizzat din il-konferenza l-ambaxxatriċi Maltija għall-Klima, il-Professur Simon Borġ, li deskrivi din l-alleanza bħala inizjattiva formidabbli u li se sservi ta' eżempju għal bosta fil-mixja lejn id-dekarbonizzazzjoni. Min-naħa tiegħu Chris Mejlak fisem EY Malta qal li din l-alleanza se tħalli l-frott anke fis-suq lokali għax sabiex jintlaħqu l-kriterji ESG issa jistgħu jiġu moddija bejn negozji differenti, prattiki individwali f'dan il-qasam.